semmej diversi proposti għal-medja. Tatina kumment dwar dan. L-ewwel kumment qabel xejn dan huwa ringrazzjament minn qalbi lilkom kollha li taħdmu fil-medja. Jiena mhux issa li ngħid anke tu dawn l-4 snin partikolarment, dejjem isib li nnifsi nirringrazzjakom talli tagħmlu anke l-impossibbli. U kull darba, kull sfida li hemm, anke bil-problemi kollha li konna, bil-restrizzjonijiet li kollha, bil-ġen li kuna wkoll biex nammettuha, you always rise to the occasion. Allora dik li hija r-realtà li timlini b'kuraġġ anke biex noħroġ daw il-proposti li ħriġt. Ma jiena prinċipalment illum il-messaġġ huwa tnejn. Qabel xejn, kontinwità tal-proċess li nbeda matul din l-amministrazzjoni għal dak li huwa l-investiment fit-tul u l-viżjoni fit-tul tal-medja tagħna. Diġà beda dal-pjan anki taħt l-amministrazzjoni ta' Simon Busuttil, rajna pereżempju l-qalba għan-Net HD. Kien pass koraġġuż, pass meħtieġ, pass li ttieħed minkejja l-problemi kollha għaliex fih innifsu juri l-prijorità li aħna nagħtu mhux biss għall-medja bħala konċett, imma anke għall-kwalità. U dak jiena determinat, dak it-tajjeb determinat illi nkomplih. Jiena ħriġt ukoll ftit idea tiegħi. L-ewwel nett dak li huwa l-ġurnaliżmu u anke l-kontenut politiku, jien nitkellmu fuq il-kontenut politiku. Xi kultant in-nies hemm barra jgħidu nisma' kif qabel. Nisma' n-nett u naħseb qiegħed ngħix f'dinja. Tisma' l-One News u f'dinja oħra mbagħad il-PBS kont min ikun fil-gvern. Dik jeħtieġ aħna nkunu l-aġenti tal-bidla tagħna. Żgur li l-medja tagħna titwassal il-messaġġ tal-partit. Jien nemmen li tista' twasslu aħjar b'mod iktar kredibbli jekk aħna nkunu anke challenging. Jien ma jiddejjaq xejn li jkolli xi opinjonijiet differenti. L-importanti li l-messaġġ tagħna jibqa' jasal ċar. Hemm areas ukoll li aħna kull darba nipprovajnihom u rejn intom stess u rejtu suċċess kbir, hemm areas tal-ġurnaliżmu investigattiv, anke programmi storiċi u kulturali li jistgħu jwessaw mbagħad anke l-aspett finanzjarju, l-aspett mhux biss tekniku, imma l-aspett ukoll b'kollaborazzjoni ma' entitajiet oħrajn. Dik naħseb hija pass importanti għal quddiem. U mbagħad hemm l-investiment għal dak li huwa l-avvanz teknoloġiku, l-IT, l-smartphones illum għandna sistemi differenti n-nies donhom m'għadhomx dejjem isegwu l-medja tradizzjonali u l-iktar ħaġa importanti t-training tal-istaff tagħna. Illum ħadd bħala eżempju il-ġurnalisti. Il-ġurnalisti qegħdin ishom on the front line. Intkom jeħtieġ dan li jkollkom aċċess għall-aħħar teknoloġija u għall-aħjar teknoloġija. Jekk aħna nduru fuqkom biex intkom twasslu il-messaġġ tagħkom bl-aħjar mod, aħna ġa nafu li intkom għandkom il-ħiliet, ġa nafu li għandkom il-qalb u ġa nafu li għandkom sens ta' professjoni. Huwa dmir tagħna li kif tiġi nbeda ta' eżatt kif tiġi nbeda inkomplu nagħtikom aċċess għall-aħjar u l-aħħar fit-teknoloġija moderna.